Nafu li ċerti żoni f'pajjiżna li huma frekwentati minn ammont konsiderevoli ta' nies minħabba li dawn huma żoni turistiċi u magħrufa d-divertiment. Għalhekk huwa li dawn iż-żoni huma aktar suscettibbli għall kriminalità u b'hekk jeħtieġu aktar sorveljanza u nfurzar akbar. Kien għalhekk li fil-manifest elettorali Malta Flimkien semmew miżuri ta' sorveljanza f'ċerti żoni, mod partikolari f'Paċeville f'San Ġiljan, fejn tħabbar li se jiġu installati kameras ta' sigurtà sabiex ikun hemm intervent f'waqtu mill-pulizija meta u jekk ikun meħtieġ. Din hija parti minn att ta' inizjattiva maħsuba biex iwaqfu l-kriminalità, bi prevenzjoni u b'dik li hija magħrufa bħala intelligence-led policing. Kollox se jiġu installati 40 kamra ta' sigurtà mill-Aġenzija l-ESA u li se jitħaddmu mill-Korp tal-Pulizija. Il-filmati miġbuda mbagħad se jkunu jistgħu jintużaw f'każijiet fejn ikun hemm il-bżonn. Din l-inizjattiva mistennija li tinfirex lil hemm minn San Ġiljan lejn postijiet oħra bħal ir-Raħal Ġdid, San Pawl il-Baħar u l-Marsa bin-numru ta' kameras tas sigurtà għandu li jitla' għal madwar 160. Miżura oħra tal-baġit illi se titwettaq.